Joe Kutajjar sewwieq ta' mutur ta' 44 sena minn Nadur tilef ħajtu traġikament f'aċċident ta' traffiku fi triq Borġ qarib f'Għajn Silem il-ħamis filgħaxija għal ħabta ta' 7:15. Jirriżulta li kienet seħet ħabta bejn karozza misjuqa minn raġel ta' 41 sena mill-Qala u l-mutur misjuq minn Kutajjar. Waqt li l-vittma missier ta' żewġ titfal u eks uffiċjal tal-Armata ingħata l-għajnuna minnu fih minn tim mediku u sfortunatament ġie ċertifikat mejjed ftit tal-ħin wara. Il-Maġistrat Monika Vella ġiet infurmata bil-każ u ħatret inkjesta fil-waqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejja. Sa dan it-tant raġel ta' 30 sena li jgħix Pembroke jinsab fil-periklu tal-mewt wara aċċident ta' traffiku fis-swieqi. Il-każ seħħ l-ħabta tan-nofsija tal-ġimgħa filgħodu fi triq il-Madlina. Mill-ewwel stħarriġ tal-Pulizija jirriżulta li hu kienet isuq mutur meta tilef il-kontroll bil-konsegwenza li baqa' deħel f'ħajt u ingħata l-għajnuna minn tim mediku u teħed l-isptar b'ambulanza fejn ġie ċertifikat bi ġrieħi serji. Bil-każ ġie infurmat il-Maġistrat Joseph Mifsud li ħatar inkjesta fil-waqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija ukoll għadhom għaddejja.